F'Lulju ir-rata tal-qatt baqgħet taħt id-900 persuna fl-inqas livell li qatt kellu pajjiżna jikkonfermaw dawn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO fi ħareġ li x-xahar li għadda kien hemm 893 persuna jirreġistraw mal-Ġos Plus. Dan ifisser nuqqas ta' 32 persuna meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena l-oħra, hekk kif ir-rata tal-qatt f'Lulju tal-2022 kienet ta' 925 persuna. Dawn iċ-ċifri pożittivi li jirreġistra pajjiżna waslu fi żmien ta' kriżi internazzjonali mingħajr preċedent kawża l-gwerra fl-Ukrajna li ġabet magħha fost oħrajn splużjoni fil-prezzijiet tal-enerġija u inflazzjoni mifruxa. Skont dawn iċ-ċifri tal-NSO ħareġ ukoll li meta mqabbel ma' Lulju ta' 9 snin ilu, ir-rata ta' qatt niżlet b'xejn inqas minn 6,000 persuna. Dan kien il-perjodu li Malta kienet ħierġa minn staġnar ekonomiku kbir kawża tal-politika tal-Gvern Nazzjonalista li kien għadu kemm jitneħħa mill-poter sena qabel. Sa dan it-tant, ir-rata tal-qatt f'Lulju fost il-persuni b'diżabilità baqgħet baxxa wkoll hekk kif kienu jgħoddu għal 226 persuna grazzi wkoll għall-inċentivi u miżuri benefiċjarji relatati li ġew introdotti fl-aħħar snin.